Hans Goban, Ungeris ta' 27 sena ingħata bejl wara li kien ilu taħt arrest minn Lulju brabta ma' allegat attentat taqtil b'konnessjoni ma' każ fejn żewġ tirġiel qalaw daqqiet ta' sikkina f'Witline. U kien arrestat ma' Adan Saed li bjanta 30 sena wara li dawn kienu involuti f'argument li aktar xfaqqa waqt li kienu qed jinnegozjaw beħ ta' 9 kilogramma kokaina. Wieħed mill-irġiel li sfaw midruba f'dan l-argument kien Michele Artele ta' 52 sena miż-Żurriq li fil-passat kien akkużat bi traffikar ta' droga. L-imputat qed jiġi akkużat b'attentat taqtil u li kkawża ġrieħi gravi fuq il-fidmi, apparti li kien akkużat ukoll li ma bdiex l-ordnijiet tal-pulizija li ta' dettalji folozz u li kien riċediv. F'digrit moti mill-imħallef Consuelo Xerri Herrera onorat it-talba tal-ħelsim mill-arrest tal-avukat Ismael Bsajla li qed jirrappreżenta lil Goban fuq numru ta' kundizzjonijiet b'depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 20,000 euro. Mustafa Dwale Abokor u Abraham Abdi Ahmed, żewġ Somali inżammu arrestati wara li ġew akkużati brabta ma' ġlieda biskiken li fiha tnejn sofrew minn ġrieħi gravi. Huma kienu akkużati fost l-oħrajn li kkawżaw ġrieħi gravi u li żammew lil xulxin kontra r-rieda tagħhom u li huma riċedivi. L-avukat tal-għajnuna legali għamel talba l-ħelsim mill-arrest fisem iż-żewġ imputati b'mod separat wara li avukati oħra tal-għajnuna legali ma aċċettawx li jidhru għat-tieni imputat. Minkejja dan il-Maġistrat Gabriella Vella ma lqex dawn it-talbiet fid-dawl li l-ewwel imputat għandu problemi brabta ma' dipendenza tal-alkoħol u bekk mhux affidabbli filwaqt li t-tieni imputat m'għandux indirizz fiss u allura kellu l-istess talba miċħuda.